Darba waħda kien hemm wasfur ċkejken li telaq mill-bejta biex ifittex l-ikel għaż-żgħar tiegħu. Waqt li kien qed jittajjar, wasal fuq il-għolja tal-Kalvarju, fil-ħin li Ġesu kien qed imut fuq is-salib. L-asfur straħ fuq l-ewda tas-salib u beda jħares b'qalbu sewda lejn ix-xena ta' niket li kien hemm madwaru. Ra nies qalbhom jibsa qed jitqu, jaraw lil Ġesu imut. Ra lill-Madonna f'riġlejn is-salib bid-dmugħ f'għajnejha u raw ukoll ir-ras ta' Ġesu imdawra bix-xewk li kienu mċabsin bid-demm. Il-qalb tal-asfur inafset u ttajjar għal ħafna drabi madwar is-salib bħalli kieku qed ifittex x'l-aħjar jagħmel biex jgħin lil Ġesu. Fl-aħħar resaq lejn ir-ras ta' Ġesu u beda jiġbed il-barra waħda mix-xewkiet kbar li kienu qed jinfdu lil rasu. B'ġibda kbira ħareġ ix-xewka, imma max-xewka ħareġ ukoll id-demm li ċappaslu t-truf ta' ġwienaħ u ta' sidru. Ġesu dawwar ftit wiċċu, ħares lejh u bleħen ħelu u twajjeb qallu: Grazzi asfur ċkejken, issa li d-demm tiegħi ċappas ir-rix tiegħek, kulħadd se jibda jsejjaħlek l-asfur ta' sidru aħmar u jibqgħu jiftakru kemm inti illum ħabbejtni. L-asfur li minn dak il-ħin ħal isem ta' Peter Ross, jiġifieri asfur ta' sidru aħmar, reġa' lura lejn il-bejta. Iż-żgħar tiegħu staġbu ħafna kif raw imċappas bl-aħmar. Il-Peter Ross qallhom l-istorja tax-xena ta' swiet il-qalb li kien ra fuq il-Kalvarju. Imbagħad fil-waqt li għafasom miegħu ċappasom ukoll bid-demm li kien għadu frisk fuq sidru. U minn dakinhar il-Peter Rossi kollha beda jkollhom sidirhom aħmar. Din l-istorja jgħidula l-leġġenda tal-Peter Ross. Naħseb li l-mama u l-papa semgħuha xi darba. Jekk taqrawha flimkien żgur li taqbes xi dema minn għajnejn xi ħadd minnkom għax tħossu għal Ġesu. L-asfur xtaq jgħin lil Ġesu u Ġesu qallu grazzi. Meta aħna nagħmlu t-tajjeb, inkunu qed ngħinu lil Ġesu u nagħmluh ferħan. It-tajjeb li nagħmlu jasal għand l-oħrajn u jibdew iħobbu lil Ġesu. Il-ħajja tagħna tkun rigal sabiħ il-ħin kollu. Meta naraw lil Ġesu fil-ġimgħa l-kbira, inħarsu lejh kif ħares lejh l-asfur, iddispjaċih għalih u rieħ li jħobbu u għamel li seta ħalli jgħinu.